preżenti hawnhekk fit-teatru, eżis telespettaturi, jiena Debbie, flimkien ma' George, nilqawkom għad-49 edizzjoni tal-Festival L-Anja tal-Poplu, f'xandira diretta fuq Television Malta minn Pjazza Teatru Real. Il-kelma li tiġini f'moħħi bħalissa hija xi ġmiel. L-ewwel nett xi ġmiel tudjenza. Ekku. Apparti daw ukoll xi ġmiel għaliex dan huwa festival illi huwa organizzat minn għaqda volontarja, l-għaqda L-Anja tal-Poplu. Apparti dan ukoll warajna qegħdin taraw lill-orkestra live taħt it-tmexxija ta' Maestro Joe Brown, ċabċipa lilhom il-koll. U ħatatu ċabċifi kbar il-għaliex din hija l-10 sena illi l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast Brown qed takkumpanja dal-festival. Ejja ħan nisimgħukom. Ekku. U ma da kollu, ma dal-ġmiel kollu tajjeb li ngħidu wkoll illi hemm ukoll l-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti u anke ta' Visit Malta illi ukoll bis-saħħa tagħhom stajna inwaslu dan il-festival. Tajjeb li ngħidu li dan il-festival huwa ċelebrazzjoni tal-lingwa Maltija, George. U dik hija xi ħaġa li aħna għandna għall-qalbna u għandu jkollna kollha kemm aħna. Deb, tafx qed ngħid jien. Għajdli. Mela dal-festival beda fl-1973. Tajjeb. Verament. U jien meta naħseb dan ngħid li bejnek u bejn il-festival hemm intom l-istess. Jiġifieri? Li jgħaddi kemm jgħaddi żmien ma tixjieħu qatt la jentu laqqas il-festival. Għandi raġuni jew le. Ħallim bejtu jgħid il-Malti. U prova ta' dan ħaħalli fidejk biex tgħidilna il-kantanti żgħażagħ li hawn. Eżattament, dan il-festival għalkemm ilu li beda mill-1973, tajjeb li ngħidu li għadu relevanti, għadu attwali ħafna u jappella għall-artisti żgħażagħ kif ukoll għall-artisti stabiliti li għandhom għall-album kollha il-kanzunetta Maltija, bħali biex ngħidu hekk. Ekku, aħna għamilna wiegħda li mhux ħampaxbxu ħafna, il għaliex iċ-ċentru ta' da kollu hija l-mużika, infatti tajjeb li ngħidu li is-sottomissjonijiet din is-sena kienu ta' numru sabiħ ħafna ntefgħu b'kollox 124 kanzunetta. Minn dawn il-124 intażlu l-ewwel 40. Ġurija imbagħad semet dawn l-ewwel 40 jiġu interpretati live mill-kantanti biex finalment wasalna għas-16 il-finalisti li se tisimgħu il-lejla. U naħseb allura biex jiraq illi nibdew mill-ewwel inħabbru li huma l-ewwel 4 kanzunetti, però qabel tajjeb ukoll li ngħidu jekk qabel semmejt il-Visit Malta, qabel kull kanzunetta se taraw kartolina qasira li ħatenna napprezzaw xi ħaġa li forsi mhux dejjem napprezzaw il-ġmiel li għandna fil-Gżejjer Maltin, propjament f'Malta. George, il-kantanti eċitatissimi naf xi ġifieri hemm wara. Jiena naf u naf li taf. Ħalli ngħaddu għall-ewwel 4 kanzunetti li għandna f'dan il-festival tal-lejla. Qalbi, tkanta Jessica Mikallef, awtur Etienne Mikallef, kompożitur Mark Spiteri Lucas, arranġament għall-orkestra Aurelio Belli. Bħala ħwa Avenue Sky, kliem ta' Joe Julian Farrugia, mużika ta' Philip Vella, arranġament għall-orkestra Ryan Paula Bela. Astronauta, kantawtur Lon Kirkop, arranġament għall-orkestra Joe Brown. Narakom l-infern, tkanta Rita Paċ, arranġament għall-orkestra Joe Brown, kliem u mużika Rita Paċ, Augusto Cardinali u Rita Paċ. Sur Mast, kollox lest? Tlaqna. Awguri L-Anja tal-Poplu 2025.
bikja tijek id-dinja ġenna saret mijek taħdit il-qalb fidejk fidejja nixtieq li tibqa' dejjem ħdejja kont qribek fl-ewwel passi bil-mod isek dajsa fil-ħaren xejn sod b'kalma irfajtek meta waqgħet kull dema ċkejkna jien xutajt jiena lefu is-sema inti it-tir inħallik nagħmel inti kull ma tempata nelbu fl-imkien għax ommok nibqa' matul iż-żmien qalb ta' qalbi id-dinja kollha antik dawn ta' ħajti jiena biss għalik inti raġuni it-tama għalfejn ngħix kull parti minni fik qiegħda tgħix fis-sodda stejjer qabel il-qatt nikkosta wiċċek jisma' skantat id-dinja tiegħi miegħek iddur lilek insemmi kull fejn imur naf li qed jasal dak il-mument tiblaqa rriħek biex tkun kuntent tibqa' għalija it-tifel żgħir li f'ħakkat kemm kiber malajr jiena lefu is-sema inti it-tir inħallik nagħmel inti kull ma tempata nelbu fl-imkien għax ommok nibqa' matul iż-żmien qalb ta' qalbi id-dinja kollha antik dawn ta' ħajti jiena biss għalik inti raġuni it-tama għalfejn ngħix kull parti minni fik qiegħda tgħix u meta ħesrem jiġru snin jifdal memorji tassew ħelwin tibqa' l-fjamma tnemnem viċin iżżomm l-idejja sal-ħarin jiena lefu is-sema inti it-tir inħallik nagħmel inti kull ma tempata nelbu fl-imkien għax ommok nibqa' matul iż-żmien qalb ta' qalbi id-dinja kollha antik dawn ta' ħajti jiena biss għalik inti raġuni it-tama għalfejn ngħix kull parti minni fik qiegħda Grazie ħafna. Grazie. Bejn is-sab u l-maskur xorta sibt fejn għandi mmur bla ma notor mal-moment li nintalaq mal-kurrent hemm dawlen min fil-bord tama ġdida f'post remot Juni fuq il-mewġ ħallini
frontieri, stati u bandiri, fejn ma sibx min jgħid jobot li taħdej jgħixu bħala waħda, fratellanza bla kulura favur soċjetà, fejn islim m'għandux tmiem għall-umanità. Post fejn ħadd emarġinat jew iddiskriminat, bniedem abbużat minn tal-madwar fa' solidarjetà u rispett fil-libertà. Ħadd nifus taħt is-saqajn, ħadmu inqas minn oħrajn. Ħudni fuq il-mewġ ħallini nasal sem fejn m'hemmx frontieri, stati u bandiri, fejn ma ssibx min jgħid jobot lil taħdej jgħixu bħala waħda, fratellanza bla kulura favur soċjetà, fejn islim m'għandux tmiem għall-umanità. Mhix tant impossibbli li ngħixu f'armonija l-kol fil-paċi, li kieku kun umani kun kapaċi li kun tassew uman. Ħudi fuq il-mewġ ħallini nasal sem fejn m'hemmx frontieri, stati u bandiri, fejn ma ssibx min jgħid jobot lil taħdej jgħixu bħala waħda, fratellanza bla kulura favur soċjetà, fejn islim m'għandux tmiem għall-umanità. Fejn islim m'għandux tmiem għall-umanità. Grazzi ħafna, grazzi. Inħossni maqbud f'dil-ħolma, ngħix ġranet li ġraw snilu dell-art li tant tħobbni, daret kontrija. Ħsejjes itambru ġo moħħi, klim li jweġġa lil-ħajja mhix tajba lija. Mitluf fil-baħ fix-xej bħal astronaut tal-bot mid-dinja. Nixtieq li għandi s-saħħa neleb din il-gwerra li għandi ġo fija. Kif se nsib it-triq, kif se nsib min jien fejn marrit li s-saħħa. Jekk il-fjamma ntfit, jekk il-moħħa jien nejse nġib is-saħħa. Darba kelli l-fejn favorija, sa ma tfaċċa sħab u kaxkar dak li sab.
Inħoss ngħix f'ġisem ħaddieħor f'did-dinja li mhix tajba lija b'tas business biċċa mata madwar nitkellem u nitħaq bla ma nħoss xejn. Jgħiduli li moħħi mnejjek u għal xejn minn ġewwa mdejjaq meta għandi minn kollox u misni nkun kburi b'dak kollu li jiena b'dak kollu li ksibt. Skużani għax naf kemm xtaqtni bħalek dik il-ħlewwa. Aħfir li ma għax qalb daddaħ ibnek iż-żejr u mejjet minn ġewwa. Kif se nsib it-triq, kif se nsib min jien fejn marret li s-saħħa. Jekk il-fjamma tfit, jekk il-moħħa jien nej se nġib is-saħħa. Darba kelli l-ferħ favorija sa ma tfaġġa sħab u kaxkar dak li sar. Se nieħu rridni f'idejja u nibda niġġieled, se nibqa' nissilet sa ma nifhem xejn tal-mod. Qudiemi mhux faċli u twila it-triq Nelem l-istigma u l-fir blajnuna nsib dak li tlift. Rrid nsib it-triq, nsib min jien jerġa' jkolli is-saħħa. Jerġa' jkolli l-ferħ favorija u neleb dak is-sħab li kaxkar kull ma sar. Bis-saħħa li għandi ġo fija se nieħu l-kontroll ta' ħajti bħala astronawta fit-triq lejn arti. Grazie ħafna, grazie minn qalbi. ġidma ma taddix bil-5 euro sija taxi flus m'għandix u ġiri mhux biżżejjed kanina u kemm trid jiġi xi ħadd tal-pjaċir jaqta' kull aptit u qalli kliem mill-inqas se jiddispjaċik u donnu bħerqa kien jantiċipa l-kastik jara l-indur fin-nar bħal xi sunset griljat stejjes ta' mal-tempati u tkaru jitterat jaro kide is-sot kun tafu kif u jien weġġibtu wara li flejt tat-tarif narakom l-infern jekk fadal post għax naħseb ilu li bukjar aw min qed jgħixu fid-dinja x'qiesu l-inganjar narakom l-infern narakom l-infern l-unika ħaġa li ddejjaqni l-verità li se nitqanna bikom għall-eternità narakom l-infern se ma jaqgħat il-gvern u m'hemmx oppożizzjoni għax kulħadd tal-opinjoni li kollox sew minkejja l-omma tista' tgħid bħal-ġenna somma ma nafx ikun li kull fejn imur insib mingħajr kull xejn fid-dar fid-dinja jrid iġib il-moderazzjoni f'dan pajjiż ma teżistix għax trid tan-nofs immerma f'Malta ma tgħaddix kien ma jispiċċa qisu tan-toast mela l-infern sejjer kulħadd narakom l-infern jekk fadal post għax naħseb ilu li bukjar inġa qed tgħixu fid-dinja x'qisek l-ingannar narakom l-infern
narakom l-infern l-unika ħaġa li ddejjaqni l-verità li se nitqanna bikom għall-eternità narakom l-infern fejn ma jaqgħadx il-gvern u m'hemmx oppożizzjoni għax kulħadd tal-opinjoni li kollox sew minkejja l-homa tista' tgħid bħal-ġenna insomma. Għazzante Malta mill-inferno ġena dritt imma bizzejiet naqleb ftit mill-wanna net jien dil-komedja xejn divina edha ngħix kull jum proġett lajk jew hekk ħalem ma tkunx ippanikjat għax bħala Malti żgur li tkun ivvantaġġat għax għall-infern kun Maltin u ittrenjat imma jekk taħsibha tkun immotivat li tikkonverti fl-immedjat għax hawn wisq antipatki li jekk l-infern intmur issib ma' wiċċek il-ġak bir-għajjur narakom l-infern jekk fadal post għax naħseb ilu li ddukjat inġaqet tgħixi fid-dinja x'qisek l-indanna narakom l-infern narakom l-infern l-unika ħaġa li ddejjaqni l-verità li se nitwikka bikom għall-eternità narakom l-infern fejn ma jaqgħadx il-gvern u m'hemmx oppożizzjoni għax kulħadd tal-opinjoni li kollox sew minkejja l-homa tista' tgħid bħal-ġenna insomma. Ir-ritmu beda miexi mhux ħażin u daw kienu l-ewwel set ta' 4 kanzunetti. Meta toqgħod taħseb kemm xogħol jinvolvi festival bħal dan. Festival li jinvolvi sew nies wara l-kwinti u anke dawk li qed taraw intom fuq il-palk. Ħafna sigħat ta' xogħol u tajjeb li ngħidu li dan kollu jsir mill-kumitat organizzattiv li huwa fuq bażi volontarja biex ngħidu hekk. Allura tajjeb li nirrikonoxxuhom ukoll. Dawn huma Charles Schembri, Alexia Kutajjar Conti, Ingrid Gallia, Noel D'Amato, Anton Micheli, Mark Grek u Kevin Zerafa. U bix-xira li nsemmu wkoll lill-fundatur, lil Dun Morris Mifsud. Għaliex kienu li ħolhom b'din l-idea. Festival li s-sena li ġejja se jiċċelebra il-50 sena. Nof seklu, George, mux ċajta. Nejt 50 sena, 50 sena sena speċjali. Min jaf kieku qed tiġini idea? Min Meta jibbeżani, meta jibda b'daw l-idejat jien. Tindeċat. Ħanejlek daqsxejn. Min jaf kieku niktiblek kanzunetta? U nitfawa għal 50 edizzjoni, ent kantanta tajba, tirbaħ żgur. Isma minni tirbaħ żgur. Tivvinta lix ta' George. U mux tal-li, mux ħan ivvintalek, diġa naf, il-festival l-anja tal-poplu għandu element ftit issir festivals bħal da, illi ħalli l-kantanti liberi li jesprimu ruħom dwar dak li jridu. Eżatt, ħafna temi diversi. Imma trid tkun tema korrenti. Allura jiena qed naħseb insib l-iktar tema korrenti ta' bħalissa. Li hija? L-AI, ChatGPT, teknoloġija, u niktiblek kanzunetta fuqha. Ismani, hija 30 sena tard, punto. Jiena fl-1996 kelli l-kanzunetta. Kollox jinbidel ma' żmien. Daqqejtilek ħafna fuq ir-radju kont iċċempel li biex indoqqa minn taħt. Biex tavvelini daw jgħetilek. Missa, dak qed jitqu għandhom raġun, trix tkantali biċċa, kantanta bħalek, ċaf xpula, ħatkanta biċċa, kollox jinbidel ma' żmien. Kollox kompjuterizzat, kollox kemm ta' buttuna, disket floġugarell, u jaddi il-ħin, imma l-ħossa ġorma tfal, id-daħ ħelu innoċenti, ma dek tisimaw imkien. La fit-triq, la fl-isqaqin. U dit fakkarni u kol kemm għandna kompożituri u awturi bravi Maltin il-ħaqqhom xabċifa li 30 sen ilu kienu grazzi għall-anja tal-poplu
diġa qed jitkellmu dwar it-teknoloġija. Eżattament. Irbaħtili di, allura ħajkolli Ekku. bżonn daqsxejn iktar ħin. Ekku. Naħseb, mela ħan nisimgħu Mela, l-erba' li ħseb. jmiss. Eżatt. U mbagħad ngħidlek xi ħaġa oħra fuq xi ħan nidħol hemm ġew naħseb. ħanaddu għall-erba' kanzunetti li jmiss. Tajt x'sensib, tkanta Anna Azzoppardi. Kliem Etjen Mikallef, mużika Dominik Ċini, arranġament għall-orkestra Aurelio Belli. Tonino, Mark Kakija. Il-kantawtur huwa Mark Kakija u l-arranġament għall-orkestra sar minn Mark Kakija stess. Għatanda 4 snin, tkanta Graziella Mifsud Xkembri Vella. Kliem Peppi Azzoppardi, mużika Priscilla Bsajla, arranġament għall-orkestra Ryan Paul Abela. Perla, Martina Fenek u Ismael Grek. Kliem ta' Emil Kalleja Baileys, mużika ta' Mark Spiteri Lucas. Arranġament għall-orkestra Craig Saliba. Nisimaw l-erba' kanzunetti li jmiss. Applaus, signori. Komplu ħudu. Kultant nitħarrek u nitxaqlaq kem Smajt li jem barra għaddej ħafna nkwiet hemm il-ġlied intilef kull sliet Et nibsa nitwilet f'ambjent ta' taqlib Nixtieq ngħix fil-għoża u l-paċi jirrid Hawnhekk ninsab ħinja fl-irtos it-taħbit ta' qalba inħoss Tgħid sensib kif nitwieled kuntenta se nkun Tgħid inħoss li bil-quwa fid-dinja tal-lum Jien nixtieq ħafna mħabba u dinja aħjar fejn kulħadd jirrispetta kulħadd aċċettat Tgħid sensib Fataru għaddew disa xhur L-ispazju naqsu bil-kemm nistandu Smajt li hemm barra hemm faqar u ġuħ biex imbagħad ħafna ikel taħlu Min bil-ġilda sewda jew għax refuġjat tkeċċuh minn pajjiżna u ma taċċettax għax ftit differenti minn kollox tajru ma tħobbux u lesti tkisru Tgħid sensib kif nitwieled kuntenta se nkun Tgħid inħoss li bil-quwa fid-dinja tal-lum Jien nixtieq ħafna mħabba u dinja aħjar fejn kulħadd jirrispetta kulħadd aċċettat Tgħid sensib il-bidla lesta l-inġil u f'ħajti nagħmel biss ġid kuraġġ u ħila se nimxi l-qudiem u nemmen li jisbaħ se jkun il-ġejjin Tgħid inħoss li bil-quwa kuntenta se nkun Jien nixtieq ħafna mħabba u dinja aħjar fejn kulħadd jirrispetta
ب11 وحدي السكولا إنكون حد ما يكلمني عن الشي ما نعرفش حبيب مية عد ما سيب لي سكون نبروفا نتكلم بس ما نستمعش وكليمي ما يكالكولاوش يسمني تونينو وعندي ب11 وحدي السكولا إنكون ما الأول أمبينا للسلم اليوم تلمحني عليا مقتول في كلاسي يسيبني فين سيكتي نكون بعينيا مرقة في دموع إنحسن انفيزيبلي لحسه بلاسكوب كيف ليلي هات ما يريد هوب يسمني تونينو وعندي ب11 وحدي السكولا إنكون għalix jizolawni u jimmaltrattawni jek saraqat ma mitl-ħat għalix jwarbuni b'emilhom kisruni til-ħajja żgur ma stennejt qatt mhux faċli ssib min jistmak ta' ħabib jekk għad-dinja int ma teżistix kif tridni nkun sew jekk kull min itqawġew qed jilagħba li ma jaranix semmuli persuna li tgħix bla għajnuna għax f'ħajtek ħadd ma jrid li jkun jisimni Toninu u għandi ب11 waħdi l-iskola inkun għaliex jiżolawni u jimmaltrattawni jekk sara qatt ma mitl-ħadd għaliex jwarbuni b'emilhom kisruni dil-ħajja żgur ma stennejt qatt bisset inħoss bidla u llum issemmejt ma min sejjaħ ismi mxejt dak li ntqal fuq in-nies tqal li nisat x'inhi l-verità jiena skoprejt infakru l-Toninu ikellu ب11 traġedja fl-iskola tlifnieh 20 sena għaddew minn meta l-aħħar rajnih li tlobkom titolbu għalih millum il-qudiem żgur li ser niftakruh fuq mafkar dal-kliem ġie minqux jisimni Toninu u għandi ب11 fittixni biex waħdek ma tkun Grazie. Jisima l-uġin għatanda 4 snin ħarbet ma' omma mil-bombi nezlin Jisima l-uġin fid-dajsa 60 f'baħar imqalleb ma jafux fejn qegħdin Malta, fiż-żona ta' salvataġġ. ħallew tifla tmut bilaġġ.
Shame not in my name. Istħob dalla ċirkattiv, istu jekatkom tafu kif. Jisima luġin, għatanda 4 snin. Mama, għandi laċ, grizmeja nixfin. Jisima luġin, fuq daj sammerurin, ċempilna l-lajnuna, għalix mux ġejjin. F'Malta, fiż-żona ta' Salvata, ħallew tifla, tmut bilaċ. Shame not in my name. Istħob dalla ċirkattiv, istu jekatkom tafu kif. F'Malta, fiż-żona ta' Salvataġġ, ħallew tifla tmut bilaċ. Shame not in my name. Istħob dalla ċirkattiv, istu jekatkom tafu kif. Jisima luġin, għatanda 4 snin. Mama, għandi laċ, issa jisqin il-bambin. Grazie. Missirijietna qalbhom tawa, jixir ilhom skur kull ġieħ. Uħud minnhom fart imbeda, ħadmu bla ebda mistrieħ. Lil dil-gżira għamlu isem, fejn l-istorja bħal tisbih. Bina ftaħru mad-dinja kollha, dan il-kliem intqad tinsih. Protagonisti, inkunu leja ottimisti. Dawra durella din il-gżira propja perla, li ġmil taħassib li fjena tella. U għana taħallum, sidna artisti, tal-ċensa li għakem jirsisti. Minkejja li żgħar, inħossuna kbar. Nistinkaw biex inkunu fost l-aħjar, għax nemnu jixraq ilna kull unur, kif fil-preżent u anke fil-futur. Demna jbaqqa artak li huwa tagħna, speċjalment tal-ħossa bih tal-għana. Is-suċċess bi bissima konna
sabbja bella li ġmil taħħaxi fl-infjela zella u għanna taħħallu sinna għagisti taġġella li għakel jesisti. Hey! Ja, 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 ja. Hey! Is-sirijiet naruhom tertqu biex jarawna ferħanin ħolma kellhom għal pajjiżna soda daqs kull azzarin b'saħħa siltu għal din artna sabiex nibqgħu maqudin u rtfulidna dejjem nossu għax Maltin tassew kburin. Hey! Grazzi. Grazzi. Viva Malta! Grazzi. Wasalna George, kemmu sabiħ Ekku. l-element ħaj tal-orkestra. immens u ngħidulhom grazzi lill-mużiċistu anke l-Sur Mas Joe Brown. Wasalna nofs triq, Deb. Wasalna nofstri, grazzi lill-membri kollha taħt it-tmexxija ta' Maestro Joe Brown u tajjeb li nirringrazzjaw ukoll lil Sergio Costa li qed jipprovdilna is-sound kemm fit-teatru għal din is-serata kif ukoll fuq it-televiżjoni. Grazzi wkoll tmur lil Marie Claire minn Emotive Media li flimkien ma' Antonella Gallia Lofreda ipproduċew il-kartolini għal dan il-festival. Proset ukoll lil Jean-Claude Van Damme għad-disin grafiku ta' din l-edizzjoni. Jean-Claude Van Sel, għax ġibtu attur tal-karati. Jienet forsi għax rajt li lejru xabbaħ. Għalix Van Sel? Jiddispjaċini Jean-Claude, daku, Jean-Claude Van Kontet Sel. nisma jien. Mela, Deb, Għajdli. isma. Għadek isma. tewden jisek, Għadni oh, newden, fil-fat tewden, xiltni. Isma, kif nider? Polit. George, kolli najt li pulit ħafna. Min Fil-fat kien responsabli biex juħsib? Fil-fat nixtieq ngħid grazzi kbira lil-Vigos Menswear tal-Belt Valletta u anke l-istilista Ernest Camilleri illi l-biraħ kellu l-Verdi qiegħed hawn ukoll nawgurawlu. u Awguri nirringrazzjaw. Ernest. Tajjeb. U inti, Jiena minna ħatijaj nishtiq nirringrazzja lil Fiorita għall-libsa tijaj, hemm vintage għal-ġojellerija, ġobu tiġi ċal-xari, Elli minn Polish Mipriti għadwifer u Kallidora għal-kura tal-weċċa. Importanti li neħdu ħsib kollox, George. Deb, isma minni dawn il-kontatti zomma ma' s-sena d-dieħla għal-meta li Arġajna kollha jgħidu Isma minni għalas. għax u diġa xinkonna mwara ċempilt il-Traverzara u l-ġazet ċappara biex nejdulhom jgħinuna. Għax jien diġa bdejt naħseb u diġa ħsibt l-għaddi ta' teknoloġija issa jettart, ħsibt fl-iktar nies, nemmin nies, irridu nsibu li xaħat li ma id-dinja kollha qed titkellem dwaru bħalissa. Allura ddeċidejt li niktiblek kanzunetta għas-sena d-dieħla insemmija Kiku Trump jiġi Malta. Int bis-serjetà ejdulu. Int bis-serjetà. Isma' kważi kienu ħajbujawlek fuq għadita. Mela Ma ħanejdlek, tarax. għandkom raġun, mela ħanejdlek x'namlu. Biex nibqgħu għaw Malta, niktiblek kanzunetta u fuq il-kardinal Mario Grek, u nsemmuha nixtieq lil ħadd Papa. Imma dak għaxawċi bħalek. Ma nistaqat nirbaħa ma mara. Tibżax, mela. Isma'. Tin niftit ċansi ieħor biex naħseb daqsxejn Eżatt. iktar, inkomplu l-erba' kanzunetti. Naddu għall-erba' kanzunetti li jmiss. Ara ġejja. It-tmin kanzunetta tal-lejla, Karbet Ġahan, Danika Muscat il-kantanta, il-kliem Paul Ellul, il-mużika ta' Mark Spiteri Lucas, l-arranġament tal-orkestra Joe Brown. Ersa Lawn, tkanta Kejli Kuxkieri, klim Joe Julian Farrugia, mużika Filip Vella, arranġament għall-orkestra Ryan Paul Abela. Moħħi mistrieħ, Mark Tonna, kliem Rita Paċ, mużika Andrew Zara, arranġament għall-orkestra Joe Brown. Immorru, tkanta Francesca Zammit, klim Immanuel Mifsud, mużika tal-istess Francesca Zammit, arranġament għall-orkestra Ryan Paul Abela. Deb, meta l-kardinal taħseb l-ideja tajba. Tir, George, Okay. għallin komplu. Let me fly.
ġol irdu it-lanġista xitaj bazza ġan wasal biex jqum naħseb l-aħjar jibqa' riqed xumberrena barna aberraqat għaliex nifhem li għajnejh se jtajru xrar ilu jiġma' ilu jaħseb ilu jfassal pjanijiet imma żamm il-kalma nkideb waħda sew insiru ħiet issa żejjed smajtu jlisser irrabjat jistħi poplu ġwejjed qatt mirbuħ u rassenjat din ballata serja ħafna tarbenġaħat trid tintemm ma jiflaħx jarana nerqu din il-karba tnixxi-d-demm. Smajtu jikbi u jolfoq waħdu smajtu jsemmi l-bib miftuħ smajtu jeldem fuq dal-poplu der li qal nazzjon bla ruħ smajt minn fommu l-istqarrija li l-bib qala b'mod ġenwin biex it-tajjeb tal-imoddi fina jidħol il-Maltin issimgħu xrabjantu fuq qatt ma rajtu f'dan l-istat tliftu ruħkom qiegħed jgħajjat qumu mill-irqat ejjew nikbu mikja twila ħalli forsi nitsafew smajt lil ġaħan jgħid li nsejna lil ulidna dan mhux sew din ballata serja ħafna karbeġġaħat trid tintemm ma jiflaħx jarana nerqu din il-karba tnixxi-d-demm din il-karba dwar bibbera biex ma jkunx inqal għal xejn u aħna f'wiċċu nagħlqulu miegħu lura nroddu d-dejn isimgħu xi reddan waħdu dal-pajjiż mitluf u f'gatt flok imbusu l-art li writna qed niċkienu bis-sigħat isimgħu xi reddan waħdu dal-pajjiż mitluf u f'gatt flok imbusu l-art li writna qed niċkienu bis-sigħat. Grazzi. kollu l-wina lina t-nejn mindu x-xemx il-fit għamil debi fita t-saqajn bajja tal-ħolmiet x'mil-baħar blu misriħ minn nisi bew sar fir-ramla anke siffat ħal-berret l-art u zeffen il-palmiet l-ewwel naġiet sajfin ersaqla nħossli qrib nislu r-ritmu ta' tqan il-Mediterran passjoni wassi bħala mkir waqt iż-żmien ġodi rajk sama l-pikeb jiġi dawlu l-xewqan xiridu aktar irtu jien
Issa min xuft hejt disqin il-ħew Somni qribek li kollu Igawdu kull moment ta' sew Ersaq lawn ħosni qrib li jimsu ritmu ta' tqan il-Mediterran Passjana għasib bħala mkien Għat isbitja diraj Sama l-pik piġu dawn l-xewqan Xiridu aktar intu jien Salaw ħosni qrib ritmu ta' tqan il-Mediterran Passjoni għasib bħala mkien Għat isbitja diraj Sama l-pik piġu dawn l-xewqan Xiridu aktar intu jien Xej ma jwaqqaf l-emozjonijiet tal-lejl Passjoni għasib bħala mkien Xiridu aktar Grazie. Konna f'mal-ewwel daqqatajn ma kontx tarbija bħal oħrajn minflok svantaġġ fiksibna il-kuraġġ. Minkejja d-diffikultajiet għamilna miegħek leġubijiet tant inħobbuk ħajjetna lesti li natuk adulta sirt bla qatt ma kbirt u nistaqsi biss kif min se jkun hemm meta nitlaq jien min jista' jħobbok daqsi għajnuni dal-sibin neħħieħ ħankun moħħi mistrieħ U mommok għaddejt ħafna snin nitħattu li imqajmin għaddew bil-mod iż-żmien deradu l-bod saħti tajt u waħdi najt u nistaqsi spess kif min se jkun hemm meta nitlaq jien min qatt se jħobbok daqsi kif se ntaffi dan l-uġieħ u nsibek raħin neħħieħ li se ssib min tista' taf tajt nistriħ fis-sliem bajnejja magħluqin dejjem dak il-sib min se jkun hemm meta nitlaq jien min ngħidha bla ma rrid kemm nixtieq imqarsa dak iż-żmien ngħix moħħi mistrieħ moħħi mistrieħ
ترسقوش للون عش ما تمشين تجوش لونك عش ما تشوفين مروا عشان نبنيلهم طول السنين اللوم سبتشاين عم يدفوني همروا نفتشوا البلو وما نسيبوش نرى بسكريز ما نفلهوش همروا تيجي تتطور همور في الطرفنت وشميت للرجلية ونارا قدامي تدول همور هنبيت شنا لعيني همور في الطرفنت فين التقى مريح هم مثلو السلة تنزل سهلية وداك لي ونوم من الشريط ننسيه بهدلامني يوم عشبي والشمس دارت وقتها نفس عشار يا مش مروا يكون الحال وداني كوست صار بلا هيا صار بلا كوست تفضلوك فين تجريو ننسى نبقى ونستناو Grazie. Skużawni, senjuri, ma nafx kif ħanaqbad ngħidilkom tlift il-debi, ma nafx fejni. Issa, George! Ara fejna, inti x'inżil tagħmel hemm isfel fl-udjenza? Jiena bdejt newden fuq dak li Fuq xiex? għajdli, fuq s-sena d-dieħla u dak li. Mena ġewwa x-xileb, ejdli. Il-famuż duett. U ġejta u ħansaqsi xi ħadd mill-udjenza ħalli naraw x'jaħsbu. Dej għandi dan is-sinjur x'ismek? Rej. Rej, x'taħseb fuq id-duett? Għandi nipparteċipa fil-50 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu. Mux ovvja li tista' ġifieri naqbel miegħek, ma m'għandix ħaġa oħra f'moħħi, ġifieri. Isma' naqra di, George. Is-sinjur għandu xi ħaġa oħra f'moħħu Rej. Forsi George, jien dejjem xtaqt inkanta. U forsi jkollna żewġ strof inkanta miegħek, ma nafx forsi. Issa sew, ejja. U fuq xiex kieku tiktibha il-kanzunetta jent, fuq xiex niktibilkom. Nsemmija ma nafx inkanta. Għanna ċansa, ċanna li nkunu oriġinali. Ekku. Ħanajdlek x'tagħmel. Sinjur, issa mbagħad idħol wara. Tajjeb, imma ħankomplu għal issa mbagħad inkellmuk. Tajjeb. Miftemin nitla' minn hemm li ma jkunx hemm xi kiskem bħal tal-kav u tlej u nispiċċaw b'xi skandlu fuq TVM. Kiskem żmanniex imma għandna dawl kif qegħdin taraw illi għalih nirringrazzjaw il-AV Warehouse u l-Landru Zammit u l-Kevin Zerafa li qed jipprovdi d-dawl tas-serata
ċertu wkoll li t-telespettaturi li qegħdin seguna fuq PBS qegħdin jieħdu pjaċir b'dan l-ispettaklu taħt id-direzzjoni viżiva ta' Jason Caruana li qed iwasslilkom is-serata b'mod dirett. Tajjeb ukoll nirringrazzjaw il-Farsins u anke lil-Visit Malta għas-sapport tagħhom għal din is-serata. Wasalt. Mela tafx qed ngħid la wasalt, sakemm għax dak tani idea li jrid jagħmel duett. Ħanejdlek inti għamilt ħafna duetti, għamilt duett ma' Nicole mat-tifla tiegħek, ftit ilu għadek kemm ħriġt kanzunetta ma' kapitlu 13. Ekku. Għamiltu duett sabiħ ħafna. Sewa. Allura, trid ngħidlek x'nagħmlu? Niktiblek duett ma' persuna illi jafuha ħafna nies. Naf. Awċi ieħor. Mark Lawrence Zammit. Għax dak ġieli ħasem fl-anja tal-poplu. Imma ikkompona ma kantax, daqs dak għandu ċans. Ġifieri? Imma ħanejdlek x'naħseb, il-fatt li jkun hemm ment diġà qed nara la ħajkun hemm Mark ukoll l-Għada Times Debbie Sherry wins 50th edition. U jien niġu wara fir-ritratt. Isma' ara, għax ġitni idea oħra. Nara. Din is-sena, John Bundy jalaq 30 sena bil-kanzunetta Pajjiż tal-Mickey Mouse. Wadna. Najxu. John, duet ma' John. Ma' John Bundy. Jaqbel sur ma' staraw. Ħanejl ma' John Bundy tajba. Għall-ewwel net inkunu qed naqdu għax Malta waw da xi tnejn għandhom talent isbieħ ħafna u allura qed insibu. Però irridu nkunu oriġinali għax issinti qed li 30 sena ilu kont tard jien. Flok Pajjiż tal-Mickey Mouse, bħalissaw dal-labubu, dal-pupu, bis-snienu l-fuq u widneħ il-fuq. Tafu bih naħseb dal-labubu. Allura niktiblek kanzunetta, Pajjiż tal-labubu. Tajjeb. Ejja ngħaddu għall-erba' kanzunetti li jmiss. Taqblu? Mela. Skuri u ċari ikantaw il-kantawturi Mark Spiteri Lucas, Mark Mikallef Costa. Arranġament għall-orkestra Alejandro Spiteri Monsinier. Inħobbok wis Sherry Lees, klimu mużika ta' tim Emil Kalleja Baileys, Peter Borch, Alejandro Spiteri Monsinier, Matt Mux u Merċiqa u Sherry Lees Camilleri. Arranġament għall-orkestra Alejandro Spiteri Monsinier. Valletta Ġrajieti, tkanta Hailey, klim ġew Julian Farrugia, mużika Filip Vella, arranġament għall-orkestra Aurelio Belli. Aħfirli, Daryl James. Il-kantawtur huwa Daryl James u l-arranġament għall-orkestra Joe Brown. Nisimgħu l-kanzunetti li jmiss. Grazie miegħek mill-ewwel darba li rajtek. Għamiltni tiegħek ma domx wis biex trajtek. Il-tqajna b'kombinazzjoni u tlonħatni ostaġġ tqanqal fija 1000 emozzjoni toħroġ minni l-isbaħraġ. X'fik sibna wins bl-iskuri u ċari. Dawn jagħmlu sens u int donnok bħali għax bħalhom m'hemmx l-iskuri u ċari. Ftit dissonanti jew armonjuż, kultant vibranti jew disilluż hekk sejra d-dinja. Inti lejl, inti nar. Maħsibx darbtejn biex fdajtek.
Għamiltni tijek, insmajtni, insmajtek. Inta lija l-ispirazzjoni li taffini raġ inti id-direzzjoni dejjem miegħi tul dar-vjaġġ fik sibna wins bl-iskuri u ċari dawn jagħmlu sens u int donna bħali għax bħalhom skuri u ċari Ftit dissonanti jew armonjus, kultant vibranti jew disillus. Ek sejra d-dinja inti l-lejl inti n-nar X'fik sibna wins bl-iskuri u ċari Dawn jagħmlu sens u int donnok bħali. għax bħalhom l-iskuri u ċari Ftit dissonanti jew armonjus, kultant vibranti jew disillus. ek sejra d-dinja inti l-lejl inti n-nar Grazie. Grazie. Kieku biss kont naf li leħnek jidwi daqsek smajt kont nħarbix dak l-elf parir li jent min qalbek li ritajt Jistax jesprimi l-klim inħobba quiz minnarek vojta saru l-jiem inħobba quiz ma jistax jesprimi l-klim inħobba quiz minnarek vojta saru l-jiem kontarija d-dinja u lejxin passa prezent qalbi tolfuq minn għal-mistrif tgħix fil-ħolm tal-memorji sbir kieku biss kont naf li l-ħalel kien biswieħed kont nitlob l-jum ma jisbaħx nerġa' ngħixu tfulidek inħobba quiz ma jistax jesprimi l-kliem inħobba quiz minn nhar it-tolta saru l-jiem
Minnarik vojta saru l-jem inħobbok ma jistax jesprimi kliem inħobbok minnarik vojta saru l-jem kunta li jaħdem u lejxin ma stat prezent u bieċejjien qalbi tolfoq minnar mistriħ tgħix fil-ħolm tal-memorji Grazie. Ħolqun il-kavalleri frott l-assedju biex fija nos unkattar l-umilta fuq l-olja xeberra zbelt il-ġentloni f'din artna nkun li xpronta ċivilta semmewni għal-grammastru li welidni stil barok faslun imdawra swar biex nilqa mill-attakki tal-edewa unħares bliet u rula fil-madwar ġrajieti miktubin fil-ħsus ġeblija għalon it-toro dritti għall-emija binijiet li raw is-saram u tgawdija ta' storja u ġieħu glorja tul is-snin. Ġrajiet imqalba bit-tixrid ta' tmija ma' niesi fost it-tmut taqlub mifnija. Maħtajna qalbna qaċċen siqlu fija biex riġna fuq u ġrajja rebbi. Imdawra bl-imiet u kien għal-ġfna ir-rabta bejn l-modi u ġejjien mużew minn tarfa l-ieħor ma' kurokna magħrufa u apprezzata kullimkien ġrajiet imqalba bit-tixrid ta' tmija ma' niesi fost it-tmut taqlub mifnija. Maqtajna qalbna qaċċen siqlu fija biex riġna fuq u ġrajja rebbi. Valletta belt fortezza llum miftuħa għall-arti u l-kultura ġojjel fl-arkitettura kapitali ta' statura ġrajiet miktubin fi ħsus ġeblija għalon it-toro dritti għall-emija binijiet li raw is-saram u tgawdija ta' storja u ġieħu glorja tul is-snin. Ġrajiet imqalba bit-tixrid ta' tmija ma' niesi fost it-tmut taqlub mifnija. Maqtajna qalbna qaċċen siqlu fija biex riġna fuq u ġrajja rebbi.
pis Nser jiġborni mill-iskola Naħseb taħat ma jien l-aziz Ta' sikwiz ma jtkom titlewmu Sport, skola, privat, xinu l-pjan Bekk ħarbat il-ħajja ta'kom Skuża ruħin ta' dan Aħfir li ma, aħfir li jek zozitek jien asrat Aħfir li pa, aħfir li jek bejnietkom jien atħat Aħfir li ma, aħfir li pa Jek dan kollu tortijek Kem nishtiq dini talba Kem nishtiq nannakom miegħek Aħfir li ma li pa Jek dan kollu tortijek Kem nishtiq dinijiet talba Kem nishtiq nħaddankom miegħek Għallejje Għanti nanna kelli kamra Fejn wahdi għattajt ħafna ħin biex intom stajtu tgawdu waqt li l-ħares lejn l-iskrin Kem nishtiq niskuża ruħi għax niswikom ħafna flus Dan żgur mhuwiex lan tiegħi kull ma nixtieq lilkom imbus Aħfir li ma, aħfir li jien dan nitolbok Aħfir li pa, aħfir li għax jien inħobbok Nishtiq dini talba Kem nishtiq nannakom Kem nishtiq dini talba Kem nishtiq nħaddankom Aħfir li ma Aħfir li pa Aħfir li Grazie Mela mek smajna il-16 kanzunetta tal-lejla, xalata mużikali kif ukoll stajtu tapprezzaw il-ġmiel tal-lingwa Maltija. George, sibta ta' għalix il-fat li batt il-mikrofonu ikolli l-ebliba biex inkanta. Ek ġeddit ħafna memori. Isma, inti taċċetta tagħmel id-duett miegħi daqshekk iddeċidejt. Insomma. Jiġifieri. Jina dik kienet tir tiegħi mill-bidu imma kważi wasalna fl-aħħar u ddeċidejt issa. Jiġifieri reġa' bdielek? Ħadda xejn ħin biex iddeċidejt. Trid jew ma tridx? Kif ikkonvinċejt ruħek imma? Għax smajtek tkanta Let Me Fly, smajtek tkanta Pajjiż tal-Mickey Mouse u ddeċidejt. Naħsibha. Imma inti kellek kellek xi ħaġa xtejlek illi inkapaċi iktar għal xi ħaġa oħra iktar milli għal kant hekk anki. Ara, biex inkun onesta, x'taħsbu jien nara iktar għal Big Brother, vera m'għandux tattoos, x'taħsbu m'għandux muskoli, imma ma' Marvik u ma' Joslin ikun hemm mawċi ieħor, veru? Trix inkomplu sbeħ tal-bambujn. Mela ftemna. Ftemna. Mela, aħna mhux aħjar nitolbu il-ġurija tirtira. Mela, nibdew ngħidu min kienu il-membri tal-ġurija l-lejla biex eventwalment imbagħad jirtiraw fil-kamra ħalli jkunu jistgħu jibdew jaħdmu fuq ir-riżultati. Mela, magħna il-lejla għandna s-sur Alfred C. Sant, awtur u kompożitur magħruf għal kanzunetti tiegħu li kiteb tul karriera ta' 50 sena. It-tieni ġurat, is-sur Johnston Farrugia, il-Huli, kantawtur u pionier fix-xena lokali tal-hip hop, bl-ilsien Malti. Is-Sinjura Mariella Kassar Cordina, mużiċista u kompożitriċi ta' numru ta' xogħlijiet anki orkestrali kif ukoll uffiċjal tal-edukazzjoni tal-mużika.
Ir-raba membru tal-ġurija, is-Sur Noel Danastas, ġurnalist mużikali u riċerkatur fuq il-mużika Maltija. Dr. Simon Ingwanez, kittiba, traduttriċi u strateġista impenjata fil-qasam ta' dritt kulturali. Tajjeb li ngħidu l-ġurija hija mmexxija minn Dr. Ingrid Gallia inkarigata mit-tiġdid u l-innovazzjoni fl-anja tal-poplu. In-notar tal-Gvern Paul Kallus qed jivverifika il-proċess kollu. Il-kanzunetti rebbieħa fl-ewwel 3 postijiet jiġu deċiżi skont il-punti tal-ġurija professjonali u l-ġurija popolari, komposta minn persuni minn etajiet differenti. Il-ġurija popolari għandha l-istess saħħa tal-punti fl-għażla tal-kanzunetti rebbieħa tal-ewwel 3 postijiet. Imbagħad hemm il-premijiet speċjali. U dawn huma premju speċjali għat-tema soċjali, premju għall-kantawtur u l-premju Enzo Guzman għall-interpretazzjoni li jiġu deċiżi mill-ġurija professjonali. Għandna wkoll premju moti mix-xandara. U allura mena wara li tajnikom dak il-ħiel tajjeb li nfakrukom ukoll li din ix-xandira qiegħda tixxandar b'mod dirett fuq Television Malta għada għal-ħabta tal-4:15 tixxandar repetizzjoni fuq Television TVM Plus u nar l-4-6 ta' Awwissu jerġa' jixxandar dar l-ispettaklu propju wara l-aħbarijiet ta' 8. Grazzi lil kru kollu ta' Television Malta taħt id-direzzjoni viżiva ta' Jason Caruana u lil backstage kru kollha li jagħmlu ħafna u ħafna xogħol ħaqhom applaws u ma jkunux qed jidhru. U issa allura ngħaddu għal mument li naf li huwa qalbek ħafna. Eżattament. Kull sena l-Kumitat tal-Anja tal-Poplu jagħti rikonoxximent lil personalità li tat kontribut tul ħajjita lill-kanzunetta Maltija. U din is-sena, din il-personalità miħat ħlief Joe Demicoli. Qabel ma nsejħu. Imma qabel xejn, għandna daqsxejn ta' sorpriża. Sorpriża żgħira għal Joe ukoll, qabel ma nsejħu lil Joe fuq il-palk, se nsejħu lil xi ħadd illi jafu sewwa ħadem ħafna miegħu. Nilqgħu magħna lil Augusto Cardinali. Augusto se jaqra poeżija illi tiġbor fija x-xogħlijiet ta' Joe Demicoli u anke l-memorji li qasmu flimkien. Augusto fidejk. Grazzi, ħanibda l-poezija mal-ewwel jisimha Nokkli Suwed. B'nokkli folti b'xaru iswed, tgħid kemm werzaq f'dak il-jum, twilet ieħor minn ħalaxaq fjura mlewna ġoblanzun. Għadda żmien beda jitfarfar xi tkaxkira ma naqsitx. Bil-ballun jiġri fit-toroq, issa qlil madux pastizz. Qatt ma tkessaħ jew kien vili trabba fozza u rispett. Nibdu fih valuri sodi, dawk li jibqgħu misbiħnet. Beda jdoq u beda jkanta ma' xi gruppi f'xi garax, biss l-istorja kibret bosta tiqaf hawn u ma tarax. Beda jħarbex xi makkjetta, kiteb breqqa u bimpenn. Għal-kitbiet u jiġi l-ewwel, tajjeb wisq, int Superman. Issa ċaqlaq waħda u sewwa u fl-imħabba sab il-ken. Feġġet Sonja, il-qalb ta' qalbu tifla sew mara tal-ġen. Bis wissewħ ma tistax tmissa, sakemm tgħid is-Sinjor si. Għal xejn teqret u tipprova, aċċetta hekk kif inhi. U l-imħabba tkatret sewwa. Tfaċċa anġlu mis-smewiet, sendi x'għamiltilna bik id-dar bil-ferħ intliet. U dal-ġmil dawallu ħajtu, sab l-iskop kif jgħaddi l-ħin, kif għadġibtna, sen sejħulek, sejjaħ li ċittadin. Sar kaptan mal-Kemmun Airways, f'radju fil-flak inxandar, dar id-dinja wassal femtu, kemm fil-bot, kemm fil-madwar. Għadda żmien u tgerbu l-ġranet, nostalġiji jiġu spiss. Biss jien naf kif jaħdem moħħok, jistaqsik, għajdli xejn miss. U minn qalbi nawguralek, għax jixraqlek dan l-unur, ibqa' tbissem u ferraħna, dejjem fiċni, issibni żgur.
Prosit Augusto. Proset. Nilqgħu Signori, magħna lil Joe Demicoli. U nistidnu wkoll lis-sur Anton Micheli mill-Kumitat Organizzattiv sabiex jippreżenta Zattat li jafni. propju il-premju. Ġej, il-premju ġew Basta Ġej. zattat li jafni. Nok li suwet semmi għaz jaf li nisboħ xari. Is-sur U Anton l-iktar diska Micheli. li tapplikali jaqqas semmejta. Naf li min. Firmli. Għajdli. Joe. ċafifa lil Joe Demicoli. Taf biex qed fakkarni Anton din. Fis-60s kienu kollhom dak il-ħutek, tar ommi kellha waħda. Grazie ħafna. Thank you. Joe, pero kif tħossok? Na Augusto ħankellima. Għax li tiġi naqla ħdejja. Kif qed tħossok imma li rċevejt dan ir-rikonoxximent? Onestament, Onestament, naf li inti onest ħafna. m'għandhom xaġel about time. Le, jina smajt illi ma sabu l-ħadd. Ukoll. U flok ħallu dir-rokna vojta, mbagħad qalu li ta' malajl biex nimla naqra ta' binti. Imma apparti ċaj, Joe. Ara, il-verità ngħidlek. Nixtieq nirringrazzjax ma kienx ikun possibbli dak kieku ma kienx il-mara illi kitbit li ħafna mis-songs tiegħi. Inkoraġġitni biex immur nirrekordja u battitni fl-iljieli Maltin indur. Da dejjem qed nikkwota x'qalt li biex ngħid jisewwa. Prosit Sonja, imnalla kontent. Le, rikonoxximent mhux dejjem sabiħ li tajt grazzi l xi ħadd ta' xi ħaġa li jkun għamel. Ekku. Napprezza ħafna. Prosit, grazzi Joe. Grazzi ħafna. Senżommu lek naqra dan Ekku, il-profi. Joe, ħadd kantanna żewġ kanzonetti. Iva. Min kitibhom u x'jisimhom? Mela l-ewwel song hija romantika ħafna, tistgħu tixalu t-torċi u żommu jdej xulxin barra x'nafjena. Kien kitibha mużika fil-Vella u klim tiegħi fil-sena 2000. Daħalni għall-anja tal-poplu u ma ddiċ. Ma set kanta l-lejla. Tajjeb. Mbagħad għandi l-ewwel song li qatt tirrekordjajt l-anja tal-poplu wkoll 1998 il-Maltin. Li dinja bravura kbira għaliex fija ġbart ħafna titli ta' kanzonetti Maltin illi jafhom kulħadd. Faħħarni. Ekku, dik ftehmna wara. Mela Anki kollox inbidel ma' żmien semmi. Ekku. Fidejk, Joe Demicoli akkumpanjat mill-Malta Concert Orchestra taħt it-tmexxija ta' Maestro Joe Brown. Meta qedlek li nħobbok u li lilek bis-sirriet. Meta qedlek jiġri x'jiġri, żgur li qatt mhux se nħallik. U tista' tkun aħjar. Għaf li kont biss qed niċċajt, niġbidlek ftit saqajt. Meta qedlek x'int gustuża li kuljum qiegħda tisbieħ. Meta qedlek li mingħajrek qalbi qatt ma ssib mistrieħ. U li tista' sserraħ rasek għax miegħi kollox orajt. Għaf li kont biss qed niċċajta, tgħidli xilli kollox blajt. Kif m'għandekx sens ta' umorizmu, intlift fil-ħolm romantiċiżmu. Kelma b'kelma intemmint, ifissajt fuq iġġennint. Jisabuba la tibkix, nieħdok x'nieħdok jekk m'għandix. Kull ma nistandik fisku, ha, Sofja, ħol maktub, bellajtilek baby u blajta. Tajdli xli ma tafx tiċċajta. Meta qedlek jekk nitlewni, żgur li mhux se niksru l-fus. Meta qedlek aħdem iżjed, ħalli nġemmgħu aktar flus. U meta tfajt kollox fuq ismi, kemm ħassejtni kburi bik. Ħaf li kont biss qed niċċajta, tgħidli xilli mħatta lik.
meta tajtek bukket fjuri u pespistlek ġew id-dnejk li għalik qalbi persuta u mandu mux ma naqsmu l-kejk meta wettek li nizzewġu u bit-tfal nimlew id-dar għaf li kont bis qed niċċajta kemm se tagħmilhom bi kbar kif m'għandekx sens ta' umorizmu intlift fil-ħolm romantiċiżmu kelma b'kelma intemmint ifissajt fuq iġġennint jisa pupa la tibkix nieħdok x'nieħdok jekk m'għandix u kull ma nistanti fisku ha Sofja ħolma btur bellajtilek baby u blajta tajdlix li ma tafx tiċċajta Nistaw narġaw namlu għagġa għax ħazbal. Il-leġiju ma ġabuħx ħabba fija, ta' ġabuħ ħabba l-orkestra għax ma jafux fej waslu, eżatt. Mela, jina ma tantx ninqala biex nitkellem, allura qabbatt il-mara biex tibat li messaġġ ma lajħa naqraħolkom għax vera ma ninqalax. Mela, ġew ituk xituk għajt grazzi u ħudu basta bxejn. Tinsix tippunta subajk lejja, ħalli ġibuni nider fuq il-television. Issa jindaq skema mint make-up ħanar fek. By the way, minna u nisfel tider mux ħazinta bil-flok li xtrajtlek minn temu. Lil-majistra ġobra, majestro kemm il-darba najdila, majestro ġobra u mux majistra. Majistra dak li użajdeħ biex iwellet it-tfal. Majestro jużajdeħ biex ikompli gerfex id-daw l-imgerfxin li għawa warajja. Ejwa, il-majestro Joe Brown toqgħodx titħaqlu taħt konfidenza fuq li għamil l-ġimgħa l-oħra. Hija stidinni id-dar tiegħu biex nisma' recording u ridet tiġi miegħi. Fetħinna l-bib, qabel tħanna għallinna neħu naqazzarbun please. Qatt naraħ wiċċajja xarat għax ġara, qatt limna l-ġejta. Qatt li rajtu Brown għandu bouncing castle id-dar. Mela, l-ewwel qed nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li jdoqqu d-diski tiegħi, ġifieri prattikament kważi lil ħadd. Ħlif xi ftit li jaħdmu fuq stazzjonijiet privati. Qabel ngħaddi għall-aħħar song hija nixtieq nagħmel xi ħaġa ġew. Hu paċenzja bija, ħudilna ritratt qatt għax dieta darba tkun. Ġib il-folla tidher. Ta' is-sintom ħudna paċenzja. Ta' parsi qed tieħdu pjaċir ma tri kulħadd jolli jdejh il fuq. Wieħed, ngħid tlieta! All right. Ieħor wieħed ngħid tlieta! Wieħed dinnaħa wieħed ngħid tlieta! L-orkestra trid tinżlu hemm isfel. Ta' min jgħid illi qed insemmi l-orkestra tkellimt naqa' magħhom hemm wara u ħadd pjaċir li sirt naf illi 3/4 minnhom jekk mhux kollha jħobbu d-diski tiegħi u jdoqquhom fil-karozzi tagħhom. Nħaxbie. Doq, essa. Mela qabel talaq lilhom din l-aħħar song. Il-lejla tajjeb il-kulħadd, thank you. Marija l-Maltija l-ewwel tfajla li ħabbejt qatt ma kon daqshekk ferħan. Fil-pjazza tar-raħal u tad-dmuħ jiena bkejt ismagħhom xi ġralu jabaħnan.
Għadni niftakar fik u nafal fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejn. Ftakar żmien li moddi u l-Maltin. Ftakar żmien li moddi u l-Maltin. L-aħħar bidwif il-għasel refa il-moħrid. Ħafna xogħol ma joċċallina. L-annejmar il-blu lagun xalata ma tfajlit. Safjura fil-kantina. Taksi meri ġew 3 snin. Fit-tiġ tan-neputija mistedni. Ftakar żmien li moddi u l-Maltin. Ftakar żmien li moddi u l-Maltin. X'sar mill-ħolm li ħlomna flimkien. Ara kif kollox jinbidel ma' żmien. Il-ġarra fil-ħajta sejjeħ. Don il-landir kulħadd nesieħ. Il-karrozzin qed jilgħab mad-destin. X'sar mill-kampanjol. Id-dinja qabdiet tal-erġija bnedmin. U l-lif tal-barrakka spiċċa wkoll. Xi stil il-bużnannu għadu jrid. X'għandna mid-dinja sinjur. Qalu li raw l-insebbu grezz mexxin jitfid. Filodu kmini żgur. Ċitta from Valletta għandha stress. Rosa Maria għandha l-istess. Ftakar żmien li moddi u l-Maltin. Ftakar żmien li moddi u l-Maltin. X'sar mill-ħolm li ħlomna flimkien. Ara kif kollox jinbidel ma' żmien. Il-ġarra fil-ħajta sejjeħ. Don il-landir kulħadd nesieħ. Sieħ bi kurruna la il-ħanut. Il-parrukier mistrieħ. Il-kaċċatur kemm hu batut. L-asfut tal-bejt għala l-erwieħ. Il-banda t'Andriż armata anke l-vapur tal-art. Tonino s-sajjid kiluħ il-ħut. Il-mara blonnella sewda ebet mitreqat. X'sar minn Zabbarija l-tut. Għandi litra tal-kuġin Ġiljan. Ritratt ta' ċensul Malti u Katarrin. Kif għad nista' nerġa' nsir ferħan. Kemm kastelli fl-arja tul is-snin. Album tar-ritratti. Ftakar żmien li moddi u l-Maltin. Thank you. Grazzi kbira mek lil Joe D'Amicoli u issa bix-xiera li inġeddu l-memorji tas-sena l-oħra. Ekku. Nilqgħu magħna lir-rebbieħa ta' 48 edizzjoni ta' l-Anja tal-Poplu, ir-rebbieħa li ġabitilna magħha propju dak it-trofew li qegħdin taraw hemmhekk, it-trofew li nħadem fl-1987 u dak it-trofew jintiret minn sena l-oħra mir-rebbieħ. Għalhekk nilqgħu magħna lir-rebbieħa tas-sena li għaddiet Laura Bruno. ċafċifa lil Laura Bruno. Il-kanzunetta ta' Laura Bruno fakkarna kemm nies madwarna għaddejjin forsi jitilfu nies eżiża għalihom jew inkella forsi wkoll hekk jgħaddu minn momenti mhux faċli fil-ħajja. Jekk taf il xi ħadd minn dawn, aħseb fih u tħallek x'waħdu. Sinjur il-kanzunetta rebbieħa tal-48 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu, Aziza. Laura Bruno. Grazzi. Infaħt ġewwa fija nifs tal-għajxin. Mlejtni bl-imħabba u rejtni min jien. Ħaddantni tarbija bennintni fiskiet.
سقيتني البنا للقلب يمليت علمتني في الليل بيستير من القلب علمتني شي تفسر القوة التعب ربيتني في القصة بمحبة بلا تميم عنيت لي ديك الانيا اللي بحالها ما سبت مكين نحلمك كل يوم نحسك في القريب تحرسني تمشيني بشتيني نسيب ينادمة من عدمك انتعيتني المفتيح ينلحم من لحمك يستحق لك كل جيل وفي قلبي دي الكلمة لدي من زار وريا لنسيح لكم يفتشوا الميموري تا ġranet fl-imkien li jibqaw ġo qalbi samajtu li żmien farraġtni fid-dieqa u ennistni fil-hemm żrajt fija x-xitla li qatt ma tintemm noħolmok kull jum inħossok fil-qrib tħarisni tmexxini biex tini jinsib jingħadma min għadlek intajtni l-muftiħ jinlaħam min laħmek jistħaqlek kull ġieħ u f'qalbi di l-kelma għal dejjem inżomm burija li nsejjaħlekom flimkien bkejna u fraħna u għexna l-ħobbiet li ħessna minn temmu baqa biss tifkiriet it-tfit imxejnija ta' tbatija it-tiriet sama naqek fih dan u noħolmok kull jum inħossok fil-qrib tħarisni tmexxini biex tini jinsib jingħadma min għadlek intajtni l-muftiħ jinlaħam min laħmek jistħaqlek kull ġieħ u f'qalbi di l-kelma għal dejjem inżomm burija li nsejjaħlek Grazzi. Grazzi ħafna, grazzi. Debi wasalna. Wasalna għallulna li għanna riżultat. Misfel kulħadd eċitat. Infakrukom li kienaw 124 sottomissjoni għal 40 għal dawn is-16 tal-lejla. U issa se jkollna propju il-premijiet. Prosit lill-kantanti kollha, lill-kompożituri ċafċifa kbira. u lill-awturi. Għax-xogħol ukoll li aħna ma rajniex għaliex tantu tant sigħat u tantu tant riżorsi. Ekku. Mela, ekku l-ġurija reġgħet ħadet posta. U nirringrazzjawhom tax-xogħol illi għamlu. Iva, għalek wasal li ħin sabiex nsejħu maħna lil Dr. Ingrid Gallia, chairperson tal-ġurija, biex taddilna l-envelopes bir-riżultati tant mistennija. Jien qatt ma kont f'dil-pożizzjoni, eċitata, soltu nistennem wara. Is-soltu kif tkun hekk, kif xi Oh. qed nisimgħu qalba jekk Grazzi, tħabbar. grazzi Dr. Gallia. Grazzi ħafna. Nistidnu wkoll lil Noel D'Amato mill-Anja tal-Poplu, li Sur Chris Muscat, direttur ta' Pjazza Teatru Rjal, biex jippreżentaw il-premijiet speċjali. Ħataqbad nirroda. Diġà vera. Ekku, ħan nistennew sakemm. Mela. Ekku. Ekku, is-Sur Noel D'Amato u s-Sur Chris Muscat sabiex inkunu nistaw propju nippreżentaw. Mela, ħanersu ftit ħalli nagħmlu ftit spazju. George taħrab lejx, ejja ħdejja, ejja ħdejja. Tajjeb. Mela, Nibdew mill-premju il-premju Enzo Guzman. Enzo Guzman għall-interpretazzjoni. Iftaħ. Xi pjaċir, qatt ma għamilta qabel.
Ejja ħanaraw, ejja ħanaraw. Vera, taqbad nirroda ta' mux bitċajt. Ah, Mela, tilkajta, mela, mela, tilkajta. mela, mela, mela. L-Anja tal-Poplu 2025, id-49 edizzjoni, il-premju Enzo Guzman għall-interpretazzjoni imur għal-kanzunetta Inħobbok Wis tkanta Xerilis. Xerilis! Ekku, wara jkun hemm ħafna. Sakemm jitilgħu ovvjament qegħdin jisimgħu għall-ewwel darba wkoll da kollu. Xerilis bil-kanzunetta Inħobbok Wis u t-tim tagħha. Sakemm tasal Xerilis ukoll, ovvjament. Ekku, dan huwa premju speċjali ħafna, Enzo Guzman. Għandna memorji sbieħ tiegħu wkoll. Xerilis! Ir-rebbieħa tal-premju Enzo Guzman għall-aqwa interpretazzjoni. Mela, Xerilis, ħanatik ir-riżultat għalik ukoll. Prosi, awguri. Mela, immorru għal-ġurija professjonalità ukoll premju għat-tema soċjali. Dik it-tema li tkun partikolari li ġalek taħseb u ġalek tirrifletti. Jiena mhux sanġedihom lok l-envelopes qed nieħu pjaċir wis. Narak titrijet, qed qabad ir-roda lilu wkoll. Eċitament u qed nirgos niftaħ. Tlaqna, iftaħ hemm. Mela. Mela, ħanaraw. Premju Qed nisma' qalbek tħabbad għal-tema ukoll. soċjali Mela. imur Il-premju għat-tema soċjali imur għal-kanzunetta għat għanda 4 snin l-awtur huwa Peppi Azzopardi. Insejħu l-Peppi. L-Peppi Azzopardi jitla Jitla magħna magħna fuq il-park. Peppi Azzopardi jitla magħna merħba propju bik. mill-udjenza ċafifa meġġiet il-Peppi Azzopardi. li rebaħ il-premju għat-tema soċjali għanda 4 snin. Proset, Pep. Proset, Peppi. Sena dilek Proset. il-riżultat ikun. Proset. Ekku. Ekku, grazzi għalla propju l-interpretat is-silta. Grazie Peppi. Mela, il-premju li jmiss George. Il-premju li jmiss imur għall-aqwa kantawtur. Il-premju Ġifieri dak tal-kantawtur. li kiteb u ġvera Eżatt, il-kliem u l-mużika. U kanta U kanta, interpreta eżatt. il-kanzunetta u koll. Tlaqna, ħanaraw. Mela, il-premju għal-kantawtur. Issa ħanaraw. Ok. Mela, il-kanzunetta hija aħfirli, il-kantawtur huwa Daryl James. Ekku, nistidnu lil Daryl James jingħaqad magħna is-silta aħfirli kliem u mużika tal-istess Daryl James. Dejjem li tkunu tafu li tara ċuat u l-mux Ekku, ħażin, ekku. Prosit Daryl. Proset Daryl. Prosit tassew. Prosit tassew. Mela Deb, issa wasal il-ħin li inħabru il-premju Moti mix-Xandara. Fil-fatt, dan il-premju ġi jiġġudikat mix-Xandara li ħansemmu issa u taw dan il-premju lil xi ħadd partikolari li fih ħansejħu lill-awtur, il-kompożitur u l-kantant. Dawk li ġudikaw kienu Colin Fitz, George Mikallef, Jake Bartolo, Marbek Spiteri, Mark Azzopardi, Renato Vella u Ryan Mark De Battista. Dawn huma kollha Xandara u ingħatalhom l-inkariku li jażlu din il-kanzunetta. U l-kanzunetta premju Moti mix-Xandara. Mela, ħanibda bil-kompożitur Filip Vella, awtur Joe Julian Farrugia, il-kanzunetta Ersaq Lawn tkanta Kejli Kuxkiri. Nsejħu lil-Kejli u nifirħu lil-Joe Julian u l-Filip Vella wkoll. Mela, għanna qed nara lil Joe Julian u lil Filip Vella għal-premju Moti mix-Xandara. Joe Julian, Farrugia u Filip Vella.
il-kliem u il-mużika u Kejli. Ekku. Merħba bikom. Prosit, Joe. Għadda titkellem fi kidda. Grazzi lilkom. Prosit, Filip. Grazzi. Proset Kejli u Prosit, koll. Kejli kuxkiri u koll. U dan huwa wkoll appell issa x-xandara ovvjament iġġudikawa, però l-appell tagħna huwa li x-xandara jkomplu jsemmaw dawn il-kanzunetti, mhux biss mill-Anja tal-Poplu, imma wkoll il-kanzunetti bil-Malti, u intom li qegħdin magħna tistgħu issibu dawn il-kanzunetti tal-lejla u oħrajn tal-Anja tal-Poplu fuq Spotify, fuq anke il-mezzi soċjali l-oħrajn u tkunu tistgħu tkomplu tgawduhom. Eżattament. U issa se ngħaddu għal mument deċiżiv. Qed ħabbat iktar qalbek donna. Għax sentejn ilu. Ekku. U l-memorji huma sbieħ ħafna. Mela ngħaddu sabiex inħabbru l-ewwel 3 postijiet. Fil-waqt li ngħidu prosi tal-darboħra lill-parteċipanti kollha nistiednu issa fuq il-palk li chairperson tal-Kumitat tal-Anja tal-Poplu, is-Sur Charles Xkembri, kif ukoll fisem il-Kunsill Malti għall-Arti is-Sinjura Rita Falzon u s-Sur Joe Kassar, Chairman ta' Pjazza Teatru Real. Biex jippreżentaw il-premijiet li rebbieħa. Ekku, grazzi Sinjuri li oġobkom tingħaqdu magħna wkoll il-lejla. Mela, wasal il-moment illi nibdew ovvjament mit-tielet. Mit-tielet post. It-tielet post. Iftaħlu hemm, ħanaraw. Mela, l-envelop tat-tielet post. Ejja, ħanaraw. Mela, fit-tielet post. Awtur Mark Spiteri Lucas, Mark Mikallef Costa, kompożitur l-istess tim, il-kanzunetta Skuri u ċari nilqgħu magħna lil Mark Spiteri Lucas u Mark Mikallef Costa. Hawnhekk kellna setti ieħor ta' kantawturi. Ekku. U dak huwa s-sabiħ li anke għandek kantawturi, għandek awturi, għandek kompożituri involuti. Proset Bravi! Proset. Għalkom it-trofej hemmhekk, prosit ta' Il-rebbieħa tat-tielet post fl-Anja tal-Poplu id-49 edizzjoni. Iva ta' Resqin. Leċitament, Ejja, jemżid, prosit ta' sew Proset, post. Skuri u ċari. Mela, dejjem qegħdin noqorbu għal-rebbieħ ta' 49 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu. Mela, ħanaraw it-tieni. fit-tieni post, Tlaqna. Mela. awtur Rita Paċ, Kompożitur Andrew Zara, il-kanzunetta Moħħi Mistrieħ. ikanta Mark Tonna. Prosit ta' sew lil Mark Tonna li jirnexxielu wkoll jasal sat-tieni post. Emmo Mark Tonna! Awguri Mark. Mark, se nagħtihulek ir-riżultat ukoll. Prosit. Għandek it-trofej hemmhekk. Mela, ekku hawnhekk għandna lill-awtriċi Rita Paċ. U nistennew ukoll li Dik it-tanniqa tfisser Andrew Zara. sodisfazzjon ta' ħafna sigħat ta' ħidma u hemm ir-riżultat jasal ukoll. Andrew Zara l-kompożitur ukoll. Prosit ta' sew, bravi. Proset. Mela, ekku dak kien Envelop wieħed baqa' ġifieri. l-aħħar wieħed. Ejja, ħanaraw. Ħanaraw min huma jew Mini, mini jew minu, jew. Ħanaraw. Min taf kif tibda tħabba. Daħ ħalli lilek taqraħ. Taf kif ħanħalli lilek il-qalb. il-għaliex. M'għandikx Ejja, idea, ħanara isa. Mela, il-kanzunetta rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2025. Kompożitur Rita Paċ. Augusto Cardinali, awtur Rita Paċ. Il-kanzunetta Narakom l-infern. Rita Paċ.
Fil-fatt qed naraw il-Rita, l-Awgusto hawnhekk magħna. Brava, brava. Mela, Rita tieħu it-trofew illi jgħaddi minn rebbieħa l-ieħor Ekku. sena wara sena. Il-trofew li sar l-ewwel darba fl-1987. Brava Rita, prosit. Għandek ir-riżultat. Għada ma tridx temmen. L-ewwel darba li qed nara li Rita bla kliem. Ekku. Mela, ekku. Deb sakemm Rita tifhem x'ġara, għax ovvjament għadha bla kliem. Ekku u Awgusto wkoll. Fil-fatt naħseb wasalna biex nagħlqu. Eżattament. Nistgħu ngħidu li dik kienet esperjenza illi ekku mela Rita. Titilqu l-nix għax titkanta Rita tajjeb. Eżatt. Kienet esperjenza. Jiena nixtieq ngħidlek grazzi. Jien ngħidlek grazzi. Ħadd pjaċir ħafna Tanti nippreżenta ukoll jien u mhux qed ngħiduha biex inkunu politi imma sinċerament verament. Grazzi Deb u grazzi lill-Kumitat. Grazzi lill-Kumitat li oġbu ilaqana u jistidilna sabiex nippreżentaw l-anja tal-poplu ta' din is-sena. Kien ta' pjaċir kbira għalina. Tant ieħor. Kif ħadna pjaċir naraw lilkom il-kol tieħdu pjaċir u anke daw kollha li qed isegwuna fuq l-istazzjon nazzjonali. Infakrukom li għada hemm repetizzjoni fuq TVM Plus fl-4 ta' wara nofsinhar, imbagħad nhar l-4 terġa' ssir repetizzjoni oħra ta' dan il-festival grandjuż huwa festival tal-poplu Malti. Is-sena d-dieħla hija il-50 edizzjoni sintendi inkomplu wkoll nistennewha b'ħerqa ħanalqu. George, grazzi. Grazzi lilek, Debbie, grazzi lilkom il-koll. Grazzi maestro. Grazzi s-sur Master Joe Brown u l-orkestra. ċabċifa kbira l-orkestra mill-ġdid. Grazzi. Mela, il-lejl it-tajjeb lil kulħadd sa dan it-tant aħna nistiednu ir-rebbieħa ta' 49 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu Rita Paċ, narakom l-infern. Grazzi. Il-lejl it-tajjeb. ġidma ma taddix bil-€5 sijal taksi flus mandix u ġili mux bizzejiet kanina u kem trit jieġi xaħat tal-pjaċir jaqta kull aptit u għalli klim l-inqas sejjed dispjaċik u donnu bħerqa kien jantiċipa l-kastik jara nindur fin-nar bħal-xit salset griljat sejjes ta' mal-tempati u tkorwi tarot joru kide tkun tafki u jenweġibtu wara li flejda tarif narakom l-infern jek fadal post għax naħseb ilu li bukijat għaw minnet jiexu fit-dinja xlisu l-indannat narakom l-infern narakom l-infern l-unika ħaġa li d-dejjaq li l-verita li se nitqadna bikom għall-eternita narakom l-infern se ma jaqat il-fern u menx oppozizjoni għax kulħadd tal-opinjoni li kollha sew mikkejja l-omma tista' tgħid bħal-ġenna insomma. Ma nafx inkun li kull fejn immur insib mingħajr kull xejn fit-tard id-dinja jrid iġib il-moderazzjoni f'dal-pajjiż ma teżistix għax nista' nofs il-leba f'Malta ma tgħaddix kien ma jsir xaqat jisu tab-dost mela l-infern sejjer kulħadd. Narakom l-infern jekk fadal post għax naħseb ilu li bukijat inġa qed tgħixu fid-dinja x'qisek nindannat narakom l-infern narakom l-infern l-unika
bikom għall-eternità, narakom l-infern fej ma jaqat il-gvern. U m'hemmx oppożizzjoni għax kulħadd għal opinjoni li kollox sew li kejja Roma. Tista' tgħid bħal-ġenna insomma. Għazdan ta' nadda mill-infern għal-ġenna dritt, imma bissejjed naqlef ftit mill-wannanet. Din il-komedja xejn divina, edha neħx kull jum proġett. Lek jew hekk għalem tkun xi panikjat, għax bħala Malti żgur li tkun ivvantaġġjat. Għax għall-infern kun Malti ilu intrenjat, ma jittasib ma tkun immotivat li tikkonverti fl-immedjat. Għax hawn wisqolti podki li għak l-infern intmur, issib ma wiċċek elfġa kbira jur. Narakom l-infern, jekk fadal post għax naħseb ilu l-ibbukjat. Inġaqet tgħixu fid-dinja x'qisek l-indannat. Narakom l-infern, narakom l-infern, l-unika ħaġa li tdejjaqni l-verità, li se nitwikka bikom għall-eternità. Narakom l-infern fejn ma jaqgħat il-gvern, u m'hemmx oppożizzjoni għax kulħadd għall-opinjoni li kollha sew minkejja Roma. Tista' tgħid bħal-ġenna insomma. Grazzi lil Maestra Joe Brown, grazzi lil Augusto, u nixtieq nirringrazzja lil raġel Pawlu u l-tfal tiegħi Daniel u Liza Marie tal-li f'dinja li kultant tkun infern huma l-anġeli tiegħi. Grazzi. Grazzi. L-orkestra, il-backing vocals Christabel, Lien, Kelsey. Nixtieq nirringrazzja lill-kumitat u jalla flimkien ma nħallux din il-gżira u din id-dinja ssir infern. Ejja nagħmlu